U importanti li l-poplu kollu jkun jaf jekk Malta hijiex preparata għal dak li nistgħu nsibu ma' wiċċna la darba r-Renju Unit joħroġ mill-Unjoni Ewropea. X'qed jagħmel il-Gvern Malti biex inkunu mħejjija? Hekk iddikjara l-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija meta wieġeb għal sqarrija ministerjali tal-Prim Ministru Joseph Muscat dwar is-summit tal-Kunsill Ewropew li attenda liħ fil-jiem li għaddew. Sfortunatament fil-budget li smajna l-biraħ kien hemm parti żgħira biss dedikata għal Brexit li ovvjament mhux biżejjed u ovvjament nifhem però li anke min-naħa tal-Gvern hemm l-inċertezza dwar jekk jew le dan l-eżitu issa jsir, imma l-importanti li nkunu nafu illi Malta preparata għaż-żewġ eventwalitajiet u kif. Mistoqsijiet jekk il-Gvern jistax jaqsam magħna dak illi huma l-preparazzjonijiet ħalli wkoll il-pubbliku, in-negozji, in-nies ikunu informati. Fil-waqt li tenna li l-Oppożizzjoni taqbel ma dak li ġi maqbul, Adrian Delija esprima tħassib u l-inkwiet tiegħu dwar dak li għadu pendenti u mhux maqbul. Il-kap tal-Oppożizzjoni kompla li qabel dan is-summit kien hemm tama taqbil, iżda sfortunatament dan il-pass baqa' ma ntlaħaqx. Għal daqstant tenna li dan is-suġġett jixraqlu aktar importanza min-naħat kollha. Adrian Delija qal li jekk sa 29 ta' Marzu il-jum meta jidħol fis-seħħ il-proċess tal-Brexit ma jkunx hemm qbil jibqgħu ħafna mistoqsijiet dwar se jiġru wara. Fl-isqarrija ministerjali tiegħu, il-Prim Ministru qal li s-summit tratta wkoll is-suġġett tal-immigrazzjoni. Dwar dan Adrian Delija qal li l-Oppożizzjoni qed tiġbed ħabel wieħed mal-Gvern biex bħala pajjiż ikollna vuċi waħda fl-Unjoni Ewropea. Din hija materja li anke aħna mill-Oppożizzjoni tkellimna dwarha fil-parti tal-grupp tagħna anke fuq l-istess suġġett u qegħdin niġbdu l-istess direzzjoni l-istess ħabel mal-Gvern biex f'Malta nkunu u bħala Malta nkunu qed nagħmlu pożizzjoni waħda fl-Unjoni Ewropea u nuru vuċi waħda il-preokkupazzjoni tagħna li nippretendu li jsir iktar għax kemm Malta hija żgħira il-fatt li qegħdin fuq in-nofsinhar tal-frontiera u tal-burdura Ewropej jixraq ilna l-ikbar rispett l-ikbar għajnuna u il-preokkupazzjoni tagħna jridu jkunu fuq il-prijorità tal-imwejjed tad-diskussjoni tal-Ewropa. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li dwar l-immigrazzjoni l-Unjoni Ewropea tfadlilha ħafna x'tagħmel biex tintlaħaq soluzzjoni li tkun ta' ġid tal kulħadd.